Hello, kif intom? Hawn xi ħadd minnkom dilettant tal-bnadar tal-pajjiżi? Forsi tħobbu tiddisinjawhom, tpinġuhom jew iġġemmawhom? Il-prayer space li ser nagħmlu llum jismu Bnadar ta' Talb. U għal dan il-prayer space għandna bżonn karta vojta biex impinġu l-bandiera fuqha. Jew inkella tistgħu tniżlu template bħal dinek. Għandna bżonn glue stick, għandna bżonn biro, għandna bżonn imqas biex naqtaw il-bnadar, u għandna bżonn xi ftit kuluri, għandna bżonn ftit bnadar ukoll differenti. Issa dawn m'hemmx għalfejn tipprintjawhom, jekk tridu tistgħu tarawhom minn fuq l-internet u taraw il-pajjiżi minn hemmhekk. Issa dawn il-bnadar kollha jifakruna f'pajjiżi differenti madwar id-dinja. Araw hawnhekk ara għandna il-bandiera ta' Malta. Li se nagħmlu huwa aħsbu ftit f'pajjiż ieħor. Forsi għandek xi familjari jew xi ħbieb f'dak il-pajjiż li taħseb dwaru. Jew forsi f'xi pajjiż illi smajt fl-aħbarijiet jew li tallim dwaru fil-klassi. Ħanieħdu din il-karta forma ta' bandiera u ħanpinġu il-bandiera ta' dak il-pajjiż illi nkunu ħsibna dwaru. Imbagħad nagħtuha l-kulur u fuq wara ħanaħsbu f'talba għal dan il-pajjiż illi pinġejna il-bandiera dwaru. Issa ħanagħlqu ftit għajnejna u f'qalbna nitolbu għal dak il-pajjiż li pinġejna il-bandiera dwaru. Niltaqgħu darb'oħra għal prayer space oħra u ħsieb ta'